F'Malta għandna l-MITA. Dik l-entità governativa li tmexxi l-qudiem il-policy tal-gvern dwar l-e-government. Biex nitkellmu aktar dwar ir-rwol tal-MITA, ix-xogħol tal-MITA f'Malta, magħna fl-istudio wara reklami il-Chief Executive Officer tal-MITA, Matthew Gatt. Graphic signs, vehicle wrapping, large format printing, professional sign making, logo graphic signs, because experience matters. Xemx u xita alla jaf meta, it-temp jinbidel f'ħakkatajn għalhekk trid tafta f'idejn l-esperti. Tinet, twapet, gazebos, sufanijiet u għamara għal barra dwar u effetti speċjali huma ftit mela ħafna affarijiet kazapinta exhibitions and events jistgħu jofrulek. Għalhekk jekk għandek xi attivitajiet fuq barra, eżibizzjonijiet jew xi tieġ, ċempli l-mgħajs saħal stima. Ringrazzjak tal-ġiet fl-studio palma mill fl-introduzzjoni CEO tal-MITA. Qabel xejn, smajna ħafna fuq il-MITA, smajna ħafna fuq il-government, ma realistikament meta bdiet il-MITA u llum kieku kellek tiddiskrivi l-iżvilupp l-evoluzzjoni. Kif tiddiskriviha? Tajjeb, thank you Xavier tal-istedina. L-ewwel il-MITA kellha tistrajt il-ġenesi tagħha fl-enfasi tal-gvern illi jġib the best of IT biex jibdel il-modus operandi tas-servizz pubbliku. Oriġinarjament kien l-MSU mbagħad evolva fil-MITS u n-nies naħseb jassoċjaw il-MITA mal-computers tal-gvern, effettivament. Dik il-perċezzjoni. Il-computers tal-gvern, tifhem jiġri issa naħseb nagħmlu ġust riflessjoni żgħira x'i tfisser di nimmaneġjaw ma' 20,000 desktop ma' 700 server u tista' tgħid illum il-ġurnata jekku email. Jekku s-servizz tas-saħħa li nagħta mill-isptar, jekku t-taxxa, jekku l-benefiċċji soċjali, kollha jaħdmu fuq sistemi tal-IT li b'xi mod jew ieħor jiddependu mill-MITA. Dipendenza, din id-dipendenza fuq li d-data kollha hija miġbura fiha vantaġġi enormi. Hemm xi żvantaġġi li kollox miġbur u kollox ikkontrollat b'sistema waħda effikaċi, hemm żvantaġġi. Għanamlu għek, ġi naturalment fid-dinja vantaġġi zvantaġġi jem mal-kollox. Biex namela ċara l-volja jgunu miġburin għanna, pero xorta jibqaw kontrollati b-mod segmentat, għanamlu għek, l-istrutturi ta' sigurta neċessarji biex dak li kun għandu moħħu mistriħ li d-data personali tiegħu u aċċessibbli mill-enti tal-gvern li huwa responsabbli għal dak is-servizz. Jiġri jekk huwa id-data tas-saħħa,
dik hija aċċessibbli minn nies li huma awtorizzati mill-Ministeru tas-Saħħa, mid-Dipartiment tas-Saħħa. U l-istess attaxxa u għandkom. Intom għandkom ħafna affarijiet in place, realistikament ħafna affarijiet in place biex tevitaw li jsir dat-tip ta' abbuż. Ma ikun hemm istanzi meta jsir dan l-abbuż u l-abbuż ħafna darba jsir minħabba l-fatt li s-sistema mhijiex foolproof mhux biss f'Malta ma f'kull sistema. Ma x-sistemi għandkom in place qabel ma niġi għall-kwistjoni tal-government li ovvjament nistaqsik dwarha. Ekku, naħseb jekk nelenka s-sistemi ma nkunx forsi qed nagħti stampa ċara, però li nista' ngħidlek huwa one li wieħed jibda milli meta tifassal u jiżviluppa s-sistema jieħu l-prekawzjonijiet neċessarji f'dak il-livell. Standards internazzjonali li wieħed jittestja kontrihom. Ġi mhux niddeċidu aħna jiena għandna nies speċjalizzati li huma kkuntrattati minna biex jippruvaw jagħmlu dak li jgħidu penetration tests. Ġari kelli nipprova nidħol jiena. Jien nexxieli nidħol fis-sistema, insib id-difiża adegwata għas-sistema, ġi dak huwa tista' tgħid qabel ma wieħed jitlaq bis-sistema. Waqt li qed jopera, għanna 24/7 monitoring fuq daw is-sistemi kritiċi fej għandek sistemi ta' software u anki nies illi qed jimmonitorjaw is-soluzzjoni. U periodikli wkoll nerġgħu nagħmlu dak it-tip ta' penetration testing il-health check biex dak li jkun jittesta soluzzjoni. Dik hija metodoloġija li hija adottata mad-dinja kollha. Ħandur fuq ħafna minn dawk li ma jafux ir-rwol tal-MITA. Forse ma jippreċċawx ir-rabta jew l-impenn tal-MITA biex tintroduċu dak li huwa magħruf bl-Ingliż bħala bl-Ingliż bil-Malti issa e-government. Il-kelma il-buzzword e-government. Li tagħti l-impressjoni li aħna din fid-dinja elettronika, fid-dinja tista' tgħid li inbidlet kompletament il-ħajja tagħna u l-MITA qed issa qed tfassal il-pedament tal dak kollu. X'inhu huma kieku kellek issemmi jiġifieri il-miri tal-MITA f'dal-qasam, x'inhu huma daw il-miri? Tajb, ħanibda billi ngħid illi tradizzjonalment wieħed iħares lej sistema tal-IT bħala oġġett biex jiffaċilita l-biznes tiegħu. Mela aħna bħala Mizz u MITA għaddejna minn perjodu fej poġġejna ħafna sistemi fid-dipartimenti tal-gvern. Semmejnihom ftit, sistema tat-taxxa, sistema tas-saħħa, sistema tal-benefiċċji soċjali, dawk kollha kienu infasslin għall-bżonnijiet tad-dipartiment. Madwar id-dinja bdiet tinħass ukoll il-bżonn li l-focus jixxiftja issa għall-mod kif iċ-ċittadin jinteraktja mal-gvern. Mela jiena jekk jiena ċittadin, irrid nara kemm jista' jkun gvern wieħed, sistema waħda. Mhux neċessarjament li l-ewwel irid immur għand Department A u mbagħad Department B, C, etc. Irid nara sistema waħda li jiena bl-istess mod lilhum nittranzaktja jekk qed inġedet il-liċenzja tal-karozza, jekk qed immur inġib ċertifikat mir-Reġistru Pubbliku. Dak ha bħalissa xorta is-soluzzjonijiet qed iħarsu lejn dipartimenti differenti. Il-viżjoni tagħna u hija xi ħaġa li hemm targets internazzjonali wkoll li fosthom qegħdin mal-aħjar diġà huwa li noffru one window onto these services. Illi inti bħala ċittadin il-gvern irid idur madwarek, mhux inti ddur madwar il-gvern. F'dal qasam f'dil ħanidu hekk dil mhux l-eżerċizzju laqas huwa ġifieri laqas hija avventura, intom għandkom iskom mill-li nista' nifhem jien għandkom żewġ problemi, żewġ tlajja. Għandkom il-tlajja li tikkonvinċu iċ-ċittadin, il-konsumatur li jeżistaw is-servizzi u biex jużhom. U naħseb għandkom ukoll ċertu reżistenza fid-dipartimenti li tradizzjonalment ma kienu jużaw dis-sistema. Qed inkun korrett meta ngħid hekk jew qiegħed il-bogħod milli? Naħseb dik hija r-realtà dejjem. Aħna l-Maltin naħseb jekk inħarsu lejna bħala soċjetà, it-teknoloġija inħobbuha by and large, ġifieri. Komparati ma' ħadd ieħor aħna maħniex minn dawk tal-ura, ġifieri. Assolutament maħniex minn dawk tal-ura u għall-ebolja hemm areas fejn qegħdin ftit below the EU average, f'dawk l-areas ukoll qed naċċeleraw id-distak bejna u l-average tal-Ewropa qed tonqos sena wara sena.
U inġer tħossa, il-Maltini hobbu teknoloġija f'kwalunkwe rigward, ġiri ktara il-penetration ta' mobile phones, il-penetration tal-internet. X'tixtieq tara mill-konsumatur, fl-aħħar mill-aħħar jibqa' konsumatur, hobbu jew bogħod, huwa konsumatur qed juża servizz ta'. X'tixtieq tara mill-konsumatur? Iktar fiduċa f'dawn sistemi li jeleb il-biża li telep il-biża. Naħseb aħna li ċ-challenge li għandna vis-a-vis l-ewwel tela li elenkajt tajjeb inti huwa illi s-servizz sissa rajna growth fenomenali f'servizzi li huma tista' jgħid single transactions. Il-gvern jittranzaktja aktar minn 50 miljun euro fis-sena tramite l-pagamenti over the internet tal-MITA. Dawn huma issa ħafna transactions li huma ta' stanza waħda. Tħallt inti ħallas xi ħaġa, ġeddit liċenzja. Naħseb il-pubbliku issa għandu l-opportunità bis-servizzi li qed ninviżinjaw għas-sena li ġejja. Li jagħmel proċessi li huma ftit aktar kumplessi fejn hu jkun qed jistenna feedback mid-dipartiment. Per eżempju, tista' tieni eżempju per eżempju. Per eżempju, jekk jiena qed napplika għall-permess fejn għandi bżonn dokumenti bħall-mumma l-kondotta, forsi ċertifikati ta' eżamijiet dawk jridu jiġu sottomessi mal-applikazzjoni. Palissa għandna ftit minn daw is-servizzi, għandna servizzi li huma għat-taxxa, għandna servizzi mal-permessi tal-bini li huma hekk, però hemm ħafna aktar servizzi li qed nippuxjaw online u dik iċ-challenge tfisser li l-pubbliku in ġenerali issa mhux neċessarjament l-accountant jew il-perit, il-pubbliku in ġenerali ħajkollu l-opportunità jinteraktja mal-gvern għal daw is-servizzi u naħseb li nispera u li nemmen li il-mentalità li l-Maltini hobbu jippruvaw jixprunaw il-gvern dejjem iżjed biex jiservi dejjem iżjed huwa li naraw id-domanda tibda tikber u l-faċilità tas-servizz għall-pubbliku jiżdied għax wieħed jista' jkun smom from anywhere at any time u jistenna risposti f'ħin stipulat skont x'inhu huwa mistenni minn dak id-dipartiment. Kważi prevedejt l-aħħar mistoqsija tiegħi f'dawn l-aħħar minuta u nofs. Għax konsa nistaqsik x'inhi l-viżjoni tagħkom, x'inhi l-viżjoni tagħkom u x'huma l-biżgħat tal-viżjoni tagħkom. Ma realistikament kważi rispondejt diġà. Ħan nagħmel mistoqsija supplementari fuq il-kwistjoni. Il-biża' li hemm tradizzjonalment ma dak kollu li għandu x'qasam ma' e government mhux pajjiżna biss, iżda f'kull qasam tas-soċjetà moderna. Li din l-introduzzjoni ta' servizz ifisser inqas riżorsi umani. Inqas riżorsi umani iktar nies fuq il-post tax-xogħol. Tramite l-fatt li għandna bżonn nimpjegaw iktar nies. Kif tirrispondi għal dit-tip ta' biża? Dit tip ta' biża li se ċertu punt hija reali, imma se ċertu punt ukoll hija wkoll bbażata fuq il-fatt li jisnu m'għandniex growth, li m'għandek brux, li ma nagħmlux affarijiet ġodda. Kif tirrispondi għal dit-tip ta' biża li naħseb hija ingrained ukoll fis-soċjetà, fil-sajki tagħna? Naħseb ħanagħmlu ftit parentesi żgħira u ngħidu li aħna id-dinja tagħna illum jekk inħarsu lejn xi ħaġa ġie madwarna m'għandniex choice. Id-dinja timxi bina jew nagħna timxi, tifhem? L-esperjenza wrietna illi l-affarijiet jinbidlu fis-settur pubbliku wkoll. Nies jirtiraw, jobs jevolvu u so far bl-avvanzi kollha li għamilna ħadd ma tilef xogħlu. Anzi, ix-xogħol ġie aktar rewarding, il-profile tal-ġob kiber u naħseb il-kuraġġ li jtina da huwa li nkomplu nimbuttaw daw is-servizzi għax bihom is-servizz pubbliku jkun jista' jikkompeti aktar, jkollu jobs aħjar. U fir-realtà nerġa' ngħid illi tkabbir ekonomiku huwa bbażat fuq mudell illi qed inħarsu li jaħdem mad-dinja kollha mhux Malta biss. L-aħħar mistoqsija nżerr sa waħda minn reġiet tiegħna l-iskadinna ħin. Malta meta tqabbilha ma' pajjiżi oħra fl-Ewropa, għajja ngħidu ma' 27 ħan ngħidu hekk. Kif jgħidu l-Ingliżi? How do we rate? Mal-pajjiżi we rate very well, we're amongst the top in every ranking. Tajjeb, l-uniku ħaġa aħna bħala Malta rridu nħarsu aktar lej reġuni li huma aktar kompetittivi minna. Pajjiżi m'għandniex problema. Imma lej reġuni għad hemm reġuni li huma aktar kompetittivi minn Malta u lej dawn ir-reġuni rridu nħarsu, mhux lej pajjiżi enormi għax dak ġa qegħdin Malta l-ewwel. Ningrazzjak aktar li ġiet supporter, ningrazzjak aktar li ċajet inna dawk l-affarijiet li jibqgħu jishom isem biss, imma fir-realtà hemm storja twila wara. Ningrazzjak aktar li ġiet supporter. Thank you very much.